Fl-aħħar sigħat feġġ każ wieħed ġdid ta' coronavirus fil-waqt li fiequ setax-il persuna oħra biex bekk it-total ta' persuni imfejqa tela' għal 118 persuna. Minn dawn 14 persuna kienu irġiel u 5 oħra kienu nisa, betajiet varjaw bejn l-20 u 80 sena. Fost l-imfejqa hemm persuna tal-fuq minn 80 sena u li kienet rikoverata fl-isptar ġenerali ta' Għawdex. L-unika każ pożittiv fil-jum tal-Ħadd ħareġ minn 787 test biex in-numru ta' persuni infettati f'Malta mindu feġġ l-ewwel każ f'pajjiżna issa tela' għal 427 każ. Meta wieħed inaqqas l-imfejqa u 3 persuni li sfortunatament tilfu ħajjithom mill-każijiet kollha, jifdal 306 każijiet attivi ta' coronavirus. It-total ta' testijiet tal-coronavirus issa jlaħħaq l-24,042, numru li fi kliem is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Minn huwa numru għoli ħafna. Dwar il-każ il-ġdid qalet li dan huwa ta' mara mis-Serbja ta' 27 sena li fi 17 ta' April bdiet tħoss sintomi ta' deni u ġieħ fil-ġogi ejja u ġieħ ta' ras. Għamilna l-investigazzjoni tagħna fuq dan il-każ u sibna li kienet qiegħda tmur fuq ix-xogħol waqt li bdew is-sintomi, allura għamilna il-contact tracing tagħna fuq l-impjegati tagħha, din taħdem f'kumpanija li hija privata u allura ma kellix kuntatt ma' klijenti barranin. Il-Professur Gawċi tenniet li għalkemm in-numri huma żgħar dan ma jfissirx li wasal iż-żmien li jitneħħew il-miżuri. Saħqet li dan huwa dovut għal ħidmet l-awtoritajiet tas-saħħa li qed isegwu mill-qrib kemm il-virus qed jittieħed minn persuna għall-oħra. Intant meta mistoqsija minn dan l-istazzjon dwar jekk hemmx sintomi oħra minn barra dawk respiratorji u li jistgħu jindikaw il-preżenza tal-COVID-19, il-Professur Gawċi qalet li qed ikun hemm il-preżenza ta' sintomi gastrointestinali. Iżda jista' jsir test jekk joħorġu sintomi oħra mingħajr spjegazzjoni ta' minn fejn ġew. Waħda minnhom li bdiet toħroġ hija li jkun hemm nuqqas ta' xamm u nuqqas ta' toma, però anka diarrea u anka remettar. Ġifier dawn huma sintomi li qegħdin naraw li huma l-iktar komuni, però wkoll aħna jekk naraw nies li qegħdin ikollhom ċertu sintomi li ma tkunx spjegata l-ebda raġuni oħra, aħna ħafna drabi niddiskutu mat-tabib il-każ ukoll u fejn ikun hemm bżonn ukoll nagħmlu t-test. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.